Wara l-kan xokkanti tal-għalliema li din il-ġimgħa ġiet imwissija mill-iskola fejn taħdem, eżatt wara li qasmet l-opinjonijiet tagħha fuq televiżjoni, l-MUT bdiet petizzjoni nazzjonali sabiex titneħħa din il-forma ta' ċensura. Fil-petizzjoni l-Union tal-għalliema qed jitolbu l-Ministru tal-Edukazzjoni sabiex jieqaf jiċċensura l-edukaturi milli jsemmaw leħnhom għaliex fi kliemhom stess dan qed iħalli effetti negattivi. Din l-istorja kollha fuqqet meta l-għalliema Ġoanna Mallija kienet mistiedna fil-programm Il-Gazin fejn waslet kritika ġustifikata fuq is-sistema edukattiva u ma ddejqet xejn titkellem fil-preżenza tal-Ministru tal-Edukazzjoni nnifsu Clifton Grima, l-istess Ministru li jażel li jagħmel sarima ma' l-edukaturi billi obbligahom permezz ta' ċirkolari li ma jikkummentawx fil-medja. Nieħu pjaċir li nara edukaturi hawnhekk jitkellmu. Għaliex hawn min qed jgħid illi b'xi mod xi ħadd qed jipprova jagħmel sarima ma' l-edukaturi. Imma ħanibdew minn hemmhekk. Jien nistieden l-oppożizzjoni li qegħdin preżenti hawnhekk. Jekk jafu edukatur wieħed jew waħda illi ġie mwaqqaf milli b'mod pubbliku jagħti l-opinjoni tiegħu, iwaqfuni issa u jsemmuh. Iwaqfuni issa u semmuh. Għax il-qbija hija kollha retorika vojta li jantiża biex tiżgwida. L-għalliema tal-matematika Ġoanna Mallija kienet esprimiet ħassib serju dwar is-sistema ġdida tas-SEK u tkellmet b'mod ċar ħafna. Jien għandi tfal l-iskola li ma jiġux l-iskola ħabba l-istress tal-assessment. Dis-sena ħanaraw l-ewwel studenti li ħajamlu low level bis-sistema l-ġdida fejn l-assessment huwa parti mill-marka tal-low level. Din is-sistema ġiet introdotta biex nitfgħu l-istudent fiċ-ċentru tat-tagħlim. Però aħna l-għalliema qed naraw li dis-sistema qed toħloq ħafna stress fl-itfal. Dat-tfal qed jiġu assessjati kważi darba fil-ġimgħa darba fi 15 ta' qabel ma kienux jiġu assessjati hekk. Tista' tgħidli kif ħatat tifel li huwa batut biex jagħmel PowerPoint presentation u jagħmilha fil-klassi. Tifel li l-parents tiegħu tajbin ħajdulu ejja nagħmluha dil PowerPoint. Imma l-batuti nafu li l-parents tagħhom ħafna midrabi jkunu batuti wkoll akademikament. Min ħajjinu l dat tifel mela tfajtu l-baħar iktar. Fuq il-medja soċjali s-surmas tal-iskola fejn taħdem din l-għalliema ikkonferma li hu talab li l-għalliema biex darb'oħra titlob permess qabel tmur titkellem fuq xi programm. Is-surmas qal li talbiet għall-approvazzjoni qatt ma ġew rifjutati min-naħa tiegħu anke meta dawn it-talbiet saru mill-lum għall-għada. Il-preżentatur Ġon Mallija min-naħa tiegħu qal li din l-għalliema għamlet sew li tkellmet għaliex l-istess bħala għalliema oħra huma biss jistgħu jagħtuna l-aktar informazzjoni preċiża dwar il-qagħda tal-klassijiet. Il-Partit Nazzjonalista min-naħa tiegħu ikkundanna bis-saħħa kull intimidazzjoni li qed issir fuq l-għalliema.